litri li jingħataw b'xejn lil pazjenti li jagħmlu d-dialysis mid-dar minħabba problemi fil-kliewi jinsabu out of stock. Tikkonferma dan telefonata li One News għamel fl-imħażen li jinżammu fihom dawn il-boros. Palissa m'hawnx out of stock di. Għallulkom meta ġejjin? M'għandix idea. Anzjan li qed jistenna trappjan tal-kliewi u li spiċċa mingħajr dawn il-boros tkellem ma' One News dwar kif hu ma jistax jgħaddi mingħajrhom. Jiena mingħajrhom ma nistax ngħix. Jien bil-forsi nuża daw il-boros. Flik ma jiġu xaħda. I don't know what to do. Sada. L-anzjan spjega li ta' kuljum juża dawn il-boros biex inadda fid-demm it-tossiċi u jneħħi l-ilma minn ġismu. Proċess li jkollu jagħmlu 5 darbit kuljum fejn kull darba jbiddel il-borża. B'kull proċess idum madwar 45 minuta. Spjega li mingħajr dawn il-boros huwa jkollu jmur l-isptar u jagħmel hemm ġurnata sħiħa. Kien biss wara kuntatt li One News għamel mal-Ministeru tas-Saħħa li l-anzjan ġie infurmat li għażmien li ġej se jingħata dawn il-boros. Fit-tweġiba l-mistoqsijiet ta' One News il-Ministeru tas-Saħħa ikkonferma li dawn il-boros jinsabu out of stock. Il-Ministeru qal li bħalissa l-pazjenti qed jingħataw boros alternattivi. Bl-anzjan jgħid lil One News li l-boros li qed jingħataw lill-pazjenti huma tal-litru nofs, boros li mhumiex adattati għalih u lanqas għall-pazjenti bħalu li jeħtieġu l-boros ta' 2 litri. Skont il-Ministeru tas-Saħħa l-boros ta' 2 litri se jkunu qed jaslu fis-sigħat li ġejjin. Ma' One News l-anzjan qal ukoll li affarijiet oħra li jkollu juża minħabba l-kundizzjoni tiegħu ukoll spiċċaw out of stock mill-isptar. Laqas pedadin powder m'għandhom mill-isptar meta tmur għallu li tixtri faxex li jtuna jinqalaw mill-ewwel ikolli munixxi wkoll t-ispiżjar. X'nagħmel ħajdu li x'nagħmel, ma nistax nifhem iżjed kif il-pensjonati kif nista' nimxi iżjed minn hekk.